Diversi jaqdiet qed jappellaw lill-Gvern ta' Bela biex minnu fih jevalwa l-liċenzji kollha li ħarġu permezz ta' pjaċir fid-dawl tar-rekit ta' liċenzji tas-sewqan. Dan hekk kif hemm biża' s-saħħa ta' persuni li jkunu fit-toroq Maltin u Għawċin fid-dawl ta' numru ta' persuni li ġabu liċenzja allegatament b'mod fraudolenti. Numru ta' persuni qed joħorġu jgħidu li huma kienu vittmi fit-toroq ta' pajjiżna buħud isaqsu kienux vittmi ta' persuni li nataw il-liċenzja b'dan il-mod. Fost dawn hemm l-opinjonista George Vital Zammit li qasam l-esperjenza tiegħu waqt il-programm NetLife. Jien sentejn ilu kont vittma, jien tlift il-karozza li kelli li kont nuża l-familja. Total loss. Jiena kissirni xufier bil-white plate. George Vital Zammit qal kif il-Gvern Laburista qed iħalli kollox għaddej qisu xejn mhu xejn bl-istituzzjonijiet qishom li qed jinħadmu u mhux jaħdmu. Il-beneficjarju anki fl-iskema tal-frodi tas-sigurtà soċjali ta' da kollu huwa il-Partit Laburista. Għaliex? Għaliex hu jissemma biex naqdu lil xi ħadd illi huwa li jemmen bħalna. Jew addirittura xi ħadd illi ma jemminx bħalna, anke intuża kliem dispreġjattiv fil-konfront tiegħu. Da jiena naħseb kien kundannabbli. Dik kienet opportunità għall-Prim Ministru biex jgħid isma' niddeplora, nikkundanna kwalunkwe mġiba li xekkel l-operat ta' awtorità regolatorja bħal mija trasport ma' M'għamilx hekk ma' Prim Ministru. Preżenti għal din id-diskussjoni kien hemm ukoll Errol Kutajjer fejn qal li l-ebda ministru jew politiku m'għandu jindaħal fit-tmexxija tal-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Kif id-dawl ta' dan kollu li Vital Zammit appella lill-Gvern biex minnu fih jieħu azzjoni qabel naraw vittma oħra fit-toroq Maltin. Jekk allura numru ta' nies ħadu l-liċenzja u ma kellhomx jieħduha, għandha tiġi revokata. Kemm l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Mediċina fis-Saħħa Pubblika, l-MEA u anke Doctors for Road Safety fost taqdiet oħra qed isejħu l-awtoritajiet konċernati biex jevalwaw il-liċenzji li ħarġu b'tixħim permezz tal-iskandlu tat-testijiet tas-sewqan sabiex tkun assigurata s-sigurtà fit-toroq Maltin.